It-tempji f'pajjiżna jkunu l-iktar armati għal-festa tal-patrun fis-sajf. Madankollu din is-sena l-Knisja tas-Siġġiewi tinsab armata bl-armar kollu tal-festa ta' San Nikola għal-festa tal-Miliet. One News żar il-Knisja dedikata għal qaddis wara l-karattru ta' Santa Claus, fejn hemmhekk sibna lis-Sagristan Carlos Borg għaddej b'ħidma ta' manutenzjoni fil-Knisja. Dan spjega kif wara n-nuqqas tal-festa tas-sajf fis-Siġġiewi kien hemm ħaġ kbir fost il-parroċċjani biex jerġgħu jaraw il-Knisja armata għall-festa u għalhekk wara mal-Knisja bl-aħjar mod għall-festa ta' San Nikola tax-xitwa li tiġi ċċelebrata qrib sew tal-Miliet fis-6 ta' Diċembru. Li tara t-tempju tiegħek armat huwa l-ors tiegħek u ta' kulħadd u tal-poplu tas-Siġġiewi kollu, imma li huwa tajjeb li ħareġ ir-riżultat li kulħadd ħa pjaċir fil-festa u li kienet iffukata wkoll fuq isa fuq il-Knisja li armata kważi daqs festa tas-sajf qed tifhimni. U mbagħad li ħallejt id-Damask u ħallejt kollox armat għall-Miliet u mbagħad u għaxija u mbagħad festa li tiġi viċin San Nikola. Stqar li d-dera tal-Knisja armata tnissel fih sodisfazzjon kbir u sens ta' kburija f'xogħlu bħala sagristan. Sodisfazzjon huwa li inti fiħxin taru armata. Dak huwa sodisfazzjon tiegħi huwa x-xogħol tiegħi, ġifieri dak li nkun nistenna. Ġifieri sena sħiħa dis-sena wara sena u nofs jiġi jisu ma tkunx armata. L-Arċipriet tal-Parroċċja tas-Siġġiewi Josef Mifsud spjega kif din is-sena kien hemm bżonn isiru tħejjijiet kbar loġistiċi għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-Miliet sabiex isiru b'mod sigur fid-dawl tal-pandemija. Spjega kif lejlet il-Miliet il-Parroċċja tas-Siġġiewi żiedet l-ammont ta' qudiesa ġdida dedikata għat-tfal li l-postijiet għalja ġew ibbukkjati mill-ewwel. Dan fil-waqt li saru wkoll arranġamenti oħrajn. Żdiedu fil-każ tagħna monitors fil-ġnub tal-Knisja biex ikun jistgħu joqogħdu iżjed nies bil-qiegħda. Ġiet esplorata l-possibilità u disa minnhom saret permezz ta' booking u hekk biex niżguraw illi ma jkunx hawn nies li joħorġu diżappuntati u ntliet mill-ewwel u d-dis oħra saħħaħna s-sistema biex ngħidu hekk ta' l-ushering ħajkun hawn numru mhux ħażin ta' ushers u hekk. U għatem jinnota kif għalkemm din il-pandemija waqfitna milli niltaqgħu flimkien fi gruppi kbar jinħassew il-fatt li żdiedet xi ftit l-istennija u l-eċitament għal din il-festa Kattolika. Stqar kif il-pandemija se titwasslet sabiex in-nies jiffukaw iżjed fuq il-qofol ta' din il-festa, it-twelid ta' Ġesu Bambin. Forsi dis-sena tagħtina l-opportunità niffukaw iżjed fuq dak li hu iżjed essenzjali. Forsi naqqasna xi ftit xinxilli li forsi ġieli kienu xi ftit żejda.